Debono, iż-żagħżugħ ta' 17-il sena li jinsab mixli bl-attentat ta' qtil tal-Kuntistabbli Simon Schembri, inħeles mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. Il-Qorti Kriminali preseduta mill-imħallef Antonio Mizzi laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest wara li semet id-difiża mmexxija mill-avukat Franco Debono tisħaq li l-akkużat huwa preżunt innoċenti sakemm ikun ipprovat li huwa ħati tal-akkużi kontrih. Żiedet tgħid li skont xhud pajżan kien il-Kuntistabbli li mexew quddiem il-karozza meta din kienet miexja. Il-Kuntistabbli Schembri spiċċa jissilet tal ħajtu wara li s-safa mtajjar miż-żagħżugħ f'ħalluqa f'nofs Mejju li għadda, tant li spiċċa tilef parti minn driegħu. Il-qorti semet ukoll kif Debono kellu trobbija diffiċli minkejja li missieru dejjem kien preżenti għas-seduti u kien lest iżommu miegħu. Dr. Philip Gallia Farrugia li der għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qal li l-akkużat m'għandux rispett lejn l-awtorità bid-difiża issostni li Debono kien iddispjaċut li ġara meta Schembri kien fl-awla. Il-qorti laqgħet it-talba l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro. Debono kien ordinat ukoll li jiffirma fl-asab tal-Pulizija taż-Żejtun kull nhar ta' Sibt u ordinat ma joħroġx mid-dar bejn id-9 ta' filgħaxija u s-6 ta' filgħodu.